Brillanti single. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Lena Malta komplet issaħħaħ is-sistema tad distribuzzjoni tal-elettriku din id-darba f'San Pawl il-Baħar b'investiment ta' 7 miljun euro. Il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli żaret il-lan tax-xogħol. Palissa jitpoġġew 18 km ta' cables ġodda taħt l-art fejn dan il-proġett se jaffettwa madwar 25,000 klient, kemm residenzjali kif ukoll kummerċjali. Ġi spjegat li Lena Malta kellha wkoll laqgħat mal-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar fejn ġi spjegat il-proċess ta' xogħlijiet u l-impatt tagħhom fuq il-komunità. Intqal dan ix-xogħol ikompli ma' dak li sar fl-aħħar snin f'din l-akbar lokalità f'pajjiżna. Iċ-Chairperson Eżekuttiv ta' Lena Malta Ryan Fava spjega li dan il-proġett iġib il quddiem il-viżjoni tal-entità għal modernizzazzjoni tal-infrastruttura tal-enerġija. Nerġa' nirringrazzja lil ħaddiema ta' Lena Malta tax-xogħol siwi li qed jagħmlu flimkien ukoll mal-entitajiet ta' Infrastructure Malta u Transport Malta biex dan ix-xogħol jista' jsir u nerġa' nirringrazzja wkoll ir-residenti tal-appoġġ li qed jagħtu lilna biex dan ix-xogħol jista' jitkompla u jsir fl-iqsar żmien possibbli. Il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli saħħet li dan il-proġett juri l-impenn tal-Gvern fuq sistema elettrika moderna u affidabbli. Bix-xogħlijiet li qegħdin nagħmlu f'din il-lokalità rridu naqdu sew lir-residenti, lill-komunità kummerċjali u lill-komunità ta' turisti li jkunu qegħdin iżuru dawn in-naħat propju fis-sajf. Intqal ukoll li fix-xhur li ġejjin se jitpoġġew aktar minn 60 km ta' cables ġodda taħt l-art f'21 lokalità madwar pajjiżna, bilan li tittejjeb il-kapaċità u l-affidabilità tal-provvista tal-elettriku fuq skala nazzjonali.